minn jaf kem rajtu riċetti f'ħajjitkom, minn jaf kem kiltu weekend, u illum mhux qiegħed hawn biex intikom riċetta għal dinner jew għal lunch, imma ħaddikom riċetta illi biha intom minn fejn qegħdin illum ħadd titilqu u jekk il-bambini rid ħanaslu għal fejn nixtiequ fit-tul ta' żmien, alright? Għax da ftit naf nies jiena illi jgħidu li sa' ġimgħa oħra qed inkun hekk jew sa' ġimgħa oħra qed inkun hekk. Min jgħid li jekk ngħidlu isma' jew ngħidilha isma' ħallejt naqra għat-tajt ma jistgħux nagħmlu l-impossibbli u anzi għar minn hekk jekk inti tirsisti illi pereżempju tagħmel xi crash diet naturalment il-ġisem anka ħajpattijilek jekk nistgħu nużaw dik il-kelma, ġifieri il-ġisem ħajgħidlek isma' inti ara kemm ilek issa biex tibda xi ħaġa issa li ħallejt għat-tart huwa tart wisq. Allura minn flok x'iridu nagħmlu? Ir-riċetta tagħna rridu nippreparawha minn qabel. U fil-każ tagħna illi rridu nitilfu x-xaħam u nittonjaw, ir-riċetta trid tkun din. Number one, ara illi qed tagħmel l-exercise tal-inqas tlet darbiet fil-ġimgħa. Dak l-ewwel ingredient. Number two, ara li qed torqod bej seba u seba sigħat u nofs bej wieħed u ieħor min anke jiġbida naqri ktar minn sigħat u disa. Nammiraħ, jifimni, fil-sens illi għallaj bjera għandu l-ħin x-jitlef jek nistaw najdu għek. Imma għessaċ, anka billi torqot seba si, sorry, madwar disa sijat, minn diċet ta' merħsara. Jek torqot iż-żejjet, fan li jena f-sabu illi anka in terms ta' saħħa ħatkun qed tagħmel ċertu ħsara li jista' jwassal anka t-tul ta' żmien f'ċertu problemi. Mela ara li qed torqot biż-żejjet, kemm jista' jkun imma mhux iż-żejjet. Ingredienti ieħor li rridu nħaltu fil-lista hija illi morru għalik illi mhuwiex proċessat. Mela evitaw l-lanet, evitaw kemm jista' jkun affarijiet illi kollhom zokkor u melħ miżjud, imorru iktar għal frisk jew inkella second best option ikun li friżat. Tajjeb, nevitaw kemm jista' jkun dawk il-lanet. Ingredienti ieħor importanti hija s-psikoloġija illi inti ma tippretendix l-impossibbli minnek, però li tqabbad professjonist illi jista' jikkalkulalek bej wieħed u ieħor inti x'għandek bżonn illi tagħmel u kemm għandek bżonn żmien u naturalment id-dover tal-professjonist ikun ukoll illi hu lik l-iktar triq illi hu jemmen li tot għalik kemm bbażat fuq dak li tixtieq u anke bbażat fuq dak li għandek bżonn. Ħalli jekk il-bambin irid din il-borma illi fiha qed tidfa' dawn l-ingredjenti fit-tul ta' żmien ittik ir-riżultat illi inti tixtieq. Ma nippretendux illi pereżempju aħna meta qed insajru nollu iktar in-nar, ħallilek kelli sir iktar mela x jista' jaqbad kollox. Jew ma ngħidx isma' ħambaxxilu ħalli forsi jsir aħjar. Mhux il-każ laqqas, jiġifieri l-anka x'krusa għajna. U laqqas ma nippretendu l-mirakli rridu, però naraw illi qed nagħtu biżejjed żmien, ħallek il-bambin irid dik ir-riċetta li fil-każ tagħna huwa il-fetlos, alright, nitilfu dak ix-xaħam ma żaqna mal-ħibs, ma' jdejna, mal-koxox. U it-toning, ħalli aħna flok ma jkollna kollox imdendel, kollox segi, nibqgħu maqudin, nibqgħu iffurmati, ir-riżultat ikun ir-riżultat illi nixtiequ jew ir-riżultati li tant ilna nħolmu għalih. Alluħal ħallikom hawnhekk il-lejl tajjeb u fejn nista' ngħidkom kmandawni. Napprezza ħafna ħafna minnkom jagħmlu likes u shares u jibatul il-kummenti tagħhom. Grazzi għall-likes u shares tagħkom. Nibqgħu inxerdu din il-kelma, nafu biżejjed kemm hawn nies illi sfortunatament apposta jew mhux apposta jagħmlu ħsara meta huma jibdew anke jitkellmu u jippromovu affarijiet illi ma jħallux riżultat għat-tul ta' żmien. Għal daqstat napprezza ħafna lilkom illi meta intom anke qegħdin tagħmlu like u share ta' dan il-video mhux biss fuq il-Facebook page tagħna ma narakom anke fuq gruppi oħrajn hemmhekk tgħinuna biex inkomplu nxerdu dak li aħna nemmnu illi hija il-kelma li suppost tinxteret l-aktar. Niltaqgħu m'għandu mhux.